l-Aġenzija Zazah nidit kampanja ta' informazzjoni għaz Zazah li jkunu etibatu minn ansjeta. Dan biex iż-Zazah aktar informazzjoni u jkunu eqreb għallajnuna. jnuna. Prezenti għat nidija tal-kampanja kienem il-Kummissarju għas-Saxha Mentali Dr. John Kakija, li spiega kif studju li sar minn Fondazzjoni Richmond juri li zzazax u l iktar grupp fis soċjetà li inkwetaw minn restrizzjonijiet li ġebet maħħa il-pandemija. u huma taħt pressa ħafna iktar għawija minn ħafna nizuħarajn fil komunita u għalek propju naqbel perfettament għal-azla ta' suġġetta l-ansjeta biex tiġi indirizzata fost iżazax taħna. Il-segretarju parlamentari għazzazax Clifton Grima għall-edukazzjoni tejn biex jasal aktar il messaġġ li l-mart mentali jaffetwa li l-kullħad u mandu jkunem xejn ta' mistħija min daw kanzjużi. Jidun naraw li kunaw aktar edukazzjoni fuq suġġet u aktar servizzi il-li jgħatu għajnuna l-izzazax il-li kuna momenti diffiċli.